Ir-riforma fl-standing orders tal-Parlament għandha tagħti liċ-ċittadin il-fakultà li jnaddaf ismu jekk jissemma fil-Parlament. Għal dan l-ispeaker tal-Parlament Anglu Farrugia fi żjara lill-Ombudsman Joseph Sajt Pulicino fl-okkażjoni tal-20 sena mit-twaqqif tal-istess uffiċċju. Anglu Farrugia qal li d-dritt tal-rimedju għandu jgħin liċ-ċittadini jew kumpaniji li jħossu li r-reputazzjoni tagħhom kienet imtabna b'dak li jkun qal deputat parlamentari. L-ispeaker qal dan fl-istess waqt li ddefenda id-dritt tal-privileġġ. Intqal li ċ-ċittadin jista' jkollu dritt li jagħmel petizzjoni mal-ispeaker li min-naħa tiegħu jinvestiga l-każ u jitlob li l-kumment ikun irtirat jew inkella ssostanzjat. F'każ li dan ma jiġrix, l-ispeaker ikun jista' jieħu passi fil-konfront tiegħu. Intant l-Ombudsman preżenta ktieb lill-ispeaker bit-titlu Id-dmir tal-Istat li jinforma. Dan il-ktieb kien ippubblikat mill-Uffiċċju tal-istess Ombudsman u kien preżentat ukoll lil kull deputat tal-Parlament.